Meta wieġeb mistoqsijiet fil-Parlament dwar il-kwistjoni ta' traffiku li nħoloq kawża l-influss qawwi għall-akbar konferenza l-gaming fid-dinja li qed tiġi ospitata mill-ġdid f'pajjiżna u l-mod kif il-kap tal-Oppożizzjoni malaj rikeb biex jiskurja ftit punti politiċi, il-Ministru responsabbli Chris Bonnet kellu risposta ċara f'dan ir-rigward. Fil-waqt li nissimpatizza ma' kull min il-bieraħ, ma' kull min sab traffiku l-bieraħ, jiena kont wieħed minnhom ukoll ma kontx eżenti minna din il-ħaġa, jiena stess inżilt fil-post biex nipprova nara eżattament jiena wkoll bajnejja x'qed jiġri, però nissimpatizza ma' kulħadd. Ma' min ma nissimpatizzax imbagħad huwa min fil-għaxija biex jiskurja naqra punti politiċi bħal kap tal-Oppożizzjoni kiteb l-ewwel strofa fuq Facebook biex jorina kemm hu bravu fil-Malti u mbagħad kulħadd beda jaqlalu għax ma kienx qed jorġ il-proposti tiegħu ħareġ 4 proposti risponda lilu nnifsu. U kif irrisponda lilu nnifsu irrisponda lilu nnifsu billi rrepeta ħafna mill-affarijiet illi għad jiena ġimgħa u nofs ilu. Mit-tnejn li għadda sal-ħamis pajjiżna qed jospita il-konferenza dinija ta' Sigma Europe fejn jieħdu sehem mal-40,000 persuna fil-maġġoranza assoluta barranin miġburin f'post wieħed fil-Malta Maritime Hub fil-Marsa. Il-Ministru spjega fil-post fejn tittella il-konferenza u sensittiv għal dak li rigwardja it-traffiku iżda b'differenza għal dak li seħħ sena ilu u bil-kontra dak li pruvat timplika l-Oppożizzjoni din is-sena Transport Malta ħadet ħsieb li jkun hemm koordinament għal cabs bżoni ta' drop-off biex ħadd ma jqaf bladdoċ f'nofs ta' triq fal-Domoro. Dis-sena Transport Malta ħadmet differenti fil-fatt daw kollha li bdew waqfu lil parteċipanti u li qegħdin waqfu lil parteċipanti għal din il-konferenza qegħdin jitfawhom ferjas li ġew dedikati apposta għandek pereżempju il-cabs qegħdin jużaw l-erja kollha fejn l-istudios tal-One fil-waqt li għandek ukoll l-erja taħdej il-biċċerija qed tiġi użata kollha kif ukoll il-garax ta' Salv Bezzina and Sons. Madan kollu event ta' din il-portata qed nitkellmu fuq dawn l-eluf kollha ta' nies qed nitkellmu isek qed tajt logħba futbol barra minn Malta ħajwassal għal ċertu konġestjoni.